tapprezza il-lezzjonijiet u twettaq biħsib l-aħjar għażliet. Ma tistennix il-bajtra taqaf ħalqek għax taf li jista' jkun hemm min iqarqek. Tiqafx tgħix, tiqafx tkun int, ħadd tikber u tibraħ kif dejjem xtaq l-istint. Imxi pass pass dejjem minn quddiem, ma tħares qatt lejn dak li seta' kien. Bil-jekk u bil-jew billa ma timlebda biex killak li mixih dejjem żomm fih. Qatt m'għandek twarbu jew tinsih. Bil-jekk u bil-jew billa il-ħajja mhix biżilla, fittex li xammar il-kmiem u tiqaf qatt tħares il-quddiem. Ma żmien ix-xortijat lilek tmiss, b'hekk aħtaf iċ-ċans ta' darba biss. Tibqa' xanzjuż u gawdi il-mument għax taf jista' jkun dan jagħmlek kuntent. Tibżax tgħix, tibżax tkun